Hello. 533. Eva. Għanna dibħadu mal kummissarju, please. Okay. Xien? Najdi ser. Xin għalla tiħdi? Mela, jina kont kelli kosta pagjata, Aha, dada fil-preċideli fil-sakra faqal il-karozza tal-ministru. aha. Aha. Hello. Ser. Għajdli. Mela, ġejt waraj? Il-tifla kienet miegħek? Le, tifla d-dara tommi edha. Il-tifla għantomu kieda? Iva, kellimtu l-ministru. All right, okay, all right. Tifam ser, bat ma li nisabba fil-xkolarija, Aha. trix l-arma u tajġi xtir, mux fuq, ta? Oui, all right, okay. Arrestajtuħ? Min huwa xien da? Min huwa? Ma nafx pjanċi ta' barra, imma Malti. Fejn jgħedda sa? Għadin taħt il-ministru ta' reġjonal u direzzjoni l-Santa Verna biex sistemu. U fejn jgħed issa, l-individu? Għad iżommu għawem. Fej? Mela, għaw tal-araju miegħu u ta' trafik. Ħankellemu. Hi, all right. Hello. Min? Yes, sir, 1388. 138, dak zammejtu intom? Ejwa, sir, għanna, ja. Ovvjament nizluħ id-distret. Aha. Ħankomplu minnaħat id-distret, all right? Il-karozza, x'namel bija, sir? Il-karozza tiegħu? Ejwa. Żommu għaw kollox? Għallu għawnek palissa? U ma ġara xejn, il-karozza ntlaqtet? Tużi? Il-karozza ntlaqtet? Kem tal-ministru kem ukoll tiegħu x'jek. Le, all right, aqbad il-low loader. Sakruwa Ejwa. u niżil għal-garax. All right? U qabdu lil-Sandra Mama, ħankella, kwiet, s-lejda lejda. All right, okay. Għamlu għek, li l-importanti titfaw xlassa l-imsida. All right, sir. Okay, ħajkomplu minne. All right. All right, ciao. Għamin zaċċejn, nistama Sandra Mama.